Qalbi l-fruħa ta' din jablaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħutu nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum it-28 ta' wissu l-Knisja tagħmel il-festa ta' wieħed mill-qaddisejn kbar tagħha, Santu Wistejn, li twieled f'Tagaste l-Alġerija fis-sena 354. Minkejja trobbija tajba li kellu minn għand ommu, għadda żgħożija mqalba u ngħaqad mas-setta eretika tal-Manikej. Kellu tifel barra żwieġ li mietlu żgħir, mar jgħallem f'Milan u kkonverta ta' 35 sena u tammet minn San Ambroġ. Reġa' lura fl-Afrika, qabad ħajja xċetika, ġie ordnat saċerdot u mbagħad isqof ta' Ippona, illum Annaba fl-Alġerija. Għal 34 sena kien ir-raj eżemplari tal-merħla tiegħu. Ippriedka u kiteb ħafna, mhux biss biex jgħallem il-fidili tiegħu, iżda wkoll biex jieħodha kontra l-ereżiji ta' żmienu u jfisser il-fidi b'den u għarf kbir. Ir-regola tiegħu għar-reliġjużi għadha sal-lum ta' ispirazzjoni għal ħafna ordnijiet reliġjużi. Miet fis-sena 430. Nitolbu bl-interċessjoni ta' dan l-isqof qaddis kbir tal-Knisja biex il-Mulej jkompli jbierek il-Knisja tiegħu bisqifijiet qaddisin worrief bħalu. Fiskiet nitolbu maħfra lill-Mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-ruħħuna Joseph Muscat. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek Mulej l-Ispirtu li bih imlejt l-isqof Santu Wistejn u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaġġ għalik biss, għajn tal-erf veru, u nfittxu lilek biss missier l-imħabba qaddisa, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarej mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonikin. Uti, aħna għamilna il-qalb minħabba fikom u l-fidi tagħkom fin-niket u d-batija tagħna. Issa ngħixu għax intom sħaħ fil-Mulej. Kif nistgħu nizzoħħaj lill-Alla għal dan il-ferħ kollu li għandna minħabba fikom quddiem Alla tagħna. Lejl u nar nitolbu fuq li nitolbu biex nara lil wiċċkom u ntemm kull ma jonqos fil-fidi tagħkom. Mhux li kieku Alla nnifsu missierna u Sidna Ġesu Kristu iwuttilna t-triq għal għandkom. Jalla l-Mulej katrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd. L-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli iqawwilkom qalbkom u jkollkom tusija bla għajb quddiem Alla missierna għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Imlina Mulej bit-tieba tiegħek. Imlina Mulej bit-tieba tiegħek. Int traġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Imlina Mulej bit-tieba tiegħek.
Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum hen għal qaddejja tiegħek. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Imlina kmini bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Siedna, wettqilna inti x-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi siedkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi il-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti jintom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li l-qaddej fidilu għaqli? Minu dak li s-sejt li jissejt qiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħejn? Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fideħ. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi, sid dak il-qaddej jasal f'ħejn li hu ma jkunx jistennieh, f'sija li fija jieħdu Alla rrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih li ħaqqu min-nies ta' wiġbieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Kelma qawwija ħafna li forsi nisimgħuha sikwejtu xekk nkunu nieħdu sehem fil-quddiesi għall-kelma isru, isar. Tisar letteralment ifisser ma torqodx u xekk. Però hawnhekk ma tfissirx li x'ħan jiġi l-lejl ma norqdux Alla ħares u xekk. Jekk niftakru eżis ħuti meta Ġesu tela fuq il-muntanja Tabor u tbiddel quddiem it-tliet apostoli iktar qrib tiegħu u rihom il-glorja tiegħu, l-apostli tagħhom ħafna nas jgħidilna l-Vanġelu. Dak in-nas jindika tentazzjoni tal-ispiritu ħażin biex itellifna l-esperjenza tagħha. U l-maqlub ta' dak in-nas huwa li wieħed jisar. U kif kollna niġbru fi ftit kliem il-kelma isar xi tfisser eżis ħuti? Kif għandna nisru? L-ewwel nett nitolbu eżis ħuti. It-talb mhuwiex kumdità, it-talb mhuwiex optional, it-talb mhuwiex importanti. It-talb huwa neċessarju fil-ħajja tan-nisrani. U allura ovvjament il-quddiesa, però anke t-talb ieħor, talb personali. It-talb kif jgħidilna Ġesu idħol fil-kamra tiegħek għaleq il-bib warajk u hemm tkellem ma' missierek li hu fis-smawiet. Eżis ħut it-talb jurina kemm importanti Alla f'ħajjitna u x'hekk. U t-tieni tisar ifisser ukoll tħobb. Mena kif konna niġbru ftit kliem il-kelma isar. Il-mulej qed jgħidilna itolbu u ħobbu. In-nisrani veru li jitlob u għan-nisrani
li l-esperjenza tiegħu ta' fidi twasslu biex jħobb lill-oħrajn. In-nisrani li fit-talb jagħmel esperjenza awtentika tal-imħabba t'Alla huwa dak ukoll li l-esperjenza tal-imħabba t'Alla iwassala għand l-oħrajn. Jew għalhekk eżis ħuti illum fuq l-eżempju tal-Qaddis Kbir Sant Augustine nitolbu l-mulej iħeġġilna qalbna ta' bil-ħaqq għalih. Sant Augustine ikkonverta għat-talb ta' ummu u xekk il-bieraħ minna t-tifkira tagħha Santa Monika tant talbet għalih biex jikkonverti u mbagħad ikkonverta u ovvjament sar isqu fuq Qaddis Kbir. Ejjew nitolbu eżis ħuti biex il-mulej jikkompli jbierek il-Knisja. L-ewwel net brajja qaddisejn għax il-Knisja għandha bżonn rajja ta' għerf u ta' qdusija li jmexxu l-merħla skont il-qalb tiegħu. U t-tieni għal ommijiet qaddisejn. Naħseb taqblu miegħi fis-soċjetà m'hemmx persuna iktar importanti mill-omm. Kull wieħed u waħda minnha min jinfluwenzah fil-ħajja iżjed minn ommu. Din hi xi ħaġa li anke il-psikoloġija tikkonferma u għalhekk ejjew eżis ħuti nitolbu għall-ommijiet biex l-ewwel nett ikunu huma persuni ta' fidi u biex jgħaddu dan id-don tant għażiż lil uliedhom u lil żwieġhom ukoll. Kieġobkom inqumu bil-wieqfa. Aħna murroddu ħaj lill-Alla llum għal-merti kbar ta' Sant Augustine nitolbuh jagħtina l-grazzja li nitbedu minn kull ħażen u ma nħallux il-passjonijiet tagħna jelbuna ħalli nimxu dejjem aktar il quddiem fit-triq tal-qdusija. Qaddes mulej il-Knisja tiegħek u żejjina b'kull ġejt biex tidher quddiem id-dinja dak li kien jara Sant Augustine u tassewi is-saltna ta' Kristu l-arusa tiegħu l-insara kollha nitolbu. Iġbed lejk mulej lub il-bnedmin kollha biex fik isibu t-tmiem tax-xewqat kollha tagħhom għax kif jgħid Sant Augustine għamiltna għalik mulej u qalbna ma ssibx kwiet qabel tistreħ fik nitolbu. Sejjaħ lejk dawk li minħabba dnub jinsabu l-bot minnek biex niedmaw sobjena ma' Sant Augustine jistqarru li ddawru ma' ħabbewk int li jinġmiel hekk kantejk u hekk ġdejt nitolbu. Daħħal għall-festa tat-tiġ tiegħek fis-sema lil qaddi tiegħek ħuna Joseph Muscat u lil dawk kollha li tul ħajjithom fid-dinja kellhom dejjem l-imsiebaħ tagħhom imħejjija biex jilqgħuk meta tiġi nitolbu. Għatina d-den u l-ħeġġa ta' Sant Augustine biex insaħħu dejjem aktar il-fidi tagħna u b'dawl il-grazzja u b'tama sħiħa ngħixuha tul ħajjitna kollha. Ħanatuk kull ġejt u kull tifħir nitolbu. Inkomplu nitolbu eżis ħuti għal paċi fid-dinja, mod speċjali fejn sfortunatament il-gwerer qegħdin ikomplu jħallu vittmi, ħafna vittmi. Ejjew nitolbu wkoll għal ħutna l-anzjani u l-morda u l-persuni bi bżonnijiet speċjali ma' qudiem magħna permezz ta' komunikazzjoni soċjali ma anke permezz ta' mezzi oħra, jew anke dawk li mhumiex nitolbu wkoll għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom eżis ħuti u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali ma ninsew qatt il-ħutna li forsi għaddej minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi forsi mart mentali, depressjoni jew mart ieħor. Ejjew nitolbu għall-ommijiet mena bħal medna llum, nitolbu għar-rajja tagħna fil-Knisja, fid-dinja kollha biex il-Mulej jkompli jagħni l-Knisja tiegħu b'ħafna qaddisejn bħal Sant Augustine li jkomplu jmexxu l-Knisja tiegħu bl-għaqal u bil-qdusija. Fiskiet ejjew nofru t-talba personali tagħna lill-Mulej.
Mulej Alla tagħna, il-talb kollu ħeġġa tal-poplu tiegħek, watina li bit-talb ta' Santu Wistejn li nkunu l-koll qalb waħda fl-imħabba tiegħek u ngħixu fis-slim tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Il-misteru ta' dan il-mawlid ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħab magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni, Mulej, nibżuniti, id-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna għalina Mulej biex dan is-sagrament tat-tieba tiegħek ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u tar-rabta fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' Santu Wistejn, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewent Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi jureġa radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej
nxandru bil-farħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, Santu Wistejn mill-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trejt fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jisfaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imvejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni mal-ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni mal-ħajja ta' dejjem.
Għal kull żmien fis-snin. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna illum il-ħamejs il-jum li jfakkarna li Ġesu ħallina dan is-sagrament tant għażejs. Ejjew nroddulu ħar bil-qalb billi ngħidu ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna l-membri tiegħu nimbidlu f'dak li rċevejna, ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Umtana Marija dan fil-qabar kif talbitna hi minn dan is-santwarju għażejs, u llum hekk fil-festa ta' Santu Wistejn nofruha mar-rajja spiritwali tagħna l-Papa l-ewwel qabel kollox u l-isfijiet tagħna u tad-dinja kollha u dawk kollha li għandhom xi responsabilità fil-Knisja kollha biex hekk Omna Marija u x'hekk tieħu ħsiebhom verament u tagħmilhom rajja skont il-qalb ta' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru liben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.